Kollox beda minn hawnhekk. It all starts here. Dan it-titlu tal-Festival tal-Istudenti tal-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u t-Teknoloġija li 3 snin ilu bdew jistudjaw oqsma differenti tal-medja f'dan il-kulleġġ. 3 snin wara, b'dak li kisbu mit-tagħlim, wettqu proġetti innovattivi bl-użu tat-teknoloġija. Proġetti li ħadmu fuqhom bħala parti mit-teżi sabiex fix-xhur li ġejjin iwettqu l-ħolma tagħhom u jiggradwaw. Wieħed minn dawn il-proġetti huwa l-ħolqien u l-esplorazzjoni ta' ambjent virtwali. Aktar minn hekk, permezz tal-virtual reality headset, individwu jista' jkun il-protagonista din ir-realtà. Tom Isabela, student tal-Media Interattiva u Graphic Design, spjegalna aktar dwar il-proġett tiegħu. U għandek karattru li għamilt jiena li dan tista' tesplori l-environment bih. Issa mbagħad li għamilt verżjoni oħra li taħdem b'din bil-headset u bażikament hawnhekk minflok il-pupu jkun hemm inti. Jiġifieri l-iskopu li bda l-apparat inti tħossok li qed fl-environment inti u tista' timxi ġew fih inti stess. Il-Virtual Reality Headset intuża wkoll fi proġett teknoloġiku ieħor. Ivan Zarb Ferrante, student tal-Media Interattiva, ġibet film qasir b'mod innovattiv fejn l-ispettatur jidħol fix-xena bl-azzjoni issir madwaru. Bażikament provajna naqbdu kamera li hija 360 degree, kollok żewġ sentijiet fuq kull naħa, min jipprova juża 4 kameras biex jġib il-perspettiva tal-kamra kollha. Bażikament mbagħad banna software tal-Premiere li huwa għandu compatibility mal-virtual reality biex mbagħad noħorġu il-film with a 360 degree perspective. Proġett innovattiv ieħor huwa dak tal-istudent tal-Media Interattiva u Graphic Design Nikolaj Kallus. Kallus ħoloq il-karattri li jissemmew fil-ktieb ta' George Mallija Sigurd and the Tree of Life. Karattri li permezz tat-teknoloġija użata donhom joħorġu mill-paġni tal-ktieb. Sax għamilt naqazmi minn dur il-ktieb, ndur istorja kif ikunu karattri kif kienu ħarġu fir-realtà mhux ġas flat images. Uħud minn dawn il-proġetti bħalissa huma esebiti fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fil-Mosta. Esebizzjoni li ġiet organizzata fost l-oħrajn grazzi għal Kunsill tal-Arti f'Malta u l-Ministeru tal-Edukazzjoni.